Merħba għal programm ieħor miktub programm fejn fih illum propri se nibdew niddiskutu suġġett differenti, suġġett ġdid, għalkemm ser neqgħu nitkellmu fuq id-diskors ta' Jaxua fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24. Jekk intom tiftakru sewwa fl-aħħar sensiela li għamilna tkellimna fuq id-diskors ta' Jaxua f'Mattew 24 u rajnieh skont dak li hemm miktub ukoll f'Salm 2. U allura minna studju intensiv fuq Salm 2. Illum ser inkomplu niddiskutu dak id-diskors ta' Jaxua. Fil-fatt ser naqbdu vers partikolari minn dak id-diskors kollu li huwa importanti ħafna bħalma issa taraw anke f'dan il-programm. Biss din id-darba mhux ser immorru fuq Salm 2 imma ħanabdew niddiskutu skrittura ġdida, skrittura differenti ħafna. Għalkemm insibuha wkoll fit-Testament l-Antik. U forsi hawnhekk hawn min jgħidli mela t-Testament l-Antik għadna nagħmlu fuqu. Iva, it-Testament l-Antik għadu ħaj, it-Testament l-Antik qatt ma waqaf jiġi segwit. Fit-Testament l-Antik insibu l-liġi talla, l-istruzzjonijiet talla, nsibu l-kmandamenti talla, insibu dawk li rridu aħna ngħixu sabiex noġbu l-Alla fil-mixja tagħna. U għaliex qed ngħid illi it-Testament l-Antik għadu jottan kellum l-ewwel qed irid nagħmilha ċara li l-kelma Testament Antik u l-kelma Testament ġdid hija xi ħaġa li ivvinta l-bniedem. Fil-fatt għandna suġġett li qed nippreparawlkom ukoll fuq it-testamenti kollha, l-kitbiet kollha illi nsibu illi Alla għamel mal-bniedem u naraw li l-ebda testament qatt ma waqqa l-ieħor, anzi wieħed jibni fuq l-ieħor. Imma għaliex aħna nemmnu li t-testament l-Antik għadu ħaj, dana joħroġ mill-iskrittura fejn Alla innifsu Alla stess qed jgħidilna f'Malakija kapitlu 3 versi 6 u 7 jgħidilna hekk ara. Għaliex jiena il-mulej ma tbiddilx. U għaldaqstant jekk Alla ma tbiddilx, dak li Alla qala 5000 sena ilu fuq il-muntanja Sinaj għadu jgħod għallum għall-poplu tiegħu. U għaldaqstant aħna nemmnu li aħna nagħmlu parti minn Iżrael, aħna nagħmlu parti mill-poplu tal-Alla. U allura dak li Alla qal lill-poplu tiegħu, lill-poplu ta' Iżrael, l-Assembleja ta' Iżrael, 5000 sena ilu jottalina illum ukoll. Ejja ħankomplu naqrawhom dawn il-ġiex tifrus. Għax jiena il-mulej ma tbiddilx u intom u l-Ġuda ma ntemmejtux. Sa minn żmien missirijietkom twarrabtu mill-praċetti tiegħi u ma ħaristuhomx. Erġgħu lura lejja u jien nerġa' lura lejkom, jgħid il-mulej ta' l-eżerċiti. Interessanti fejn hawnhekk qed naraw allura Alla fil-ktieb ta' Malakija, ħafna jaħsbu l-ktieb ta' Malakija jitkellem biss fuq l-Exur li fil-fatt il-mexxejja spiritwali kienu qed jisirqu mingħand Alla. Għaliex għal min ma jafx il-ktieb ta' Malakija mhux miktub għal popolin, imma l-ktieb ta' Malakija huwa miktub għal assisin, għal rajja spiritwali, għal dawk li mexxu il-kongregazzjonijiet u l-knejjes fejn Alla akkużhom illi kienu qed jisirquh. Apparti hekk, Alla qallhom ukoll bħalma qed naraw f'dawn iż-żewġ tifrus illi intom twarrabtu mill-praċetti tiegħi u ma ħaristuhomx. Ma baqgħux iżommu s-seba' festi ta' Alla l-Missier għal min irid jistudja l-istorja ta' Iżrael fil-Bibja hija sabiħa ħafna nħeġġiġkom illum hemm il-mezzi kollha ħnitkellmu fuqha wkoll di, hemm il-mezzi kollha fuq l-internet biex nifhmu aktar dak li hemm miktub fil-Bibja biex nifhmu aktar il-kelma tal-Alla llum ma għandniex skużi u min irid verament jistudja l-istorja ta' Iżrael jara x'ġara f'Iżrael kull meta ma bdewx il-praċetti ta' Alla l-Missier, anzi kien hemm ukoll sultan fin-naħa ta' fuq ta' Iżrael li taħtu kienu jaqgħu l-10 tribujiet illi
anke bidlu il-ġranet u l-post fejn tiġi ċċelebrata l-festa tal-Mulej mela bidlu l-ġurnata li fiha jiċċelebraw il-festa tal-Mulej. Meta l-Mulej qallu fit-tali ġurnata tidu tiċċelebrawha din il-festa. U apparti li bidlu l-jum, bidlu wkoll il-post flok bdew imorru Ġerusalemm, is-Sultan ġabelhom skuża sabiex ikun jistgħu jieqpaw fl-erja tiegħu ħalli jieqa' jaħkem fuqhom. Imma qed naraw l-Alla x'qed jgħid qed jgħid sa minn żmien missirietkom twarrabtu mill-proċetti tiegħi u ma ħaristuhomx. L-istess ħaġa qed jgħid Alla il daw il-ħafna nies illum illi għalkemm jippritkaw li Jaxua huwa l-Messija min-naħa l-oħra bil-messaġġi tagħhom qed ibedu il-poplu minn Alla meta jgħidulhom li isma' aħna maħniex taħt il-liġi ta' Alla. Fil-fatt Alla x'qed jgħidu lill-poplu tiegħu erġa' lura lejja u jien nerġa' lura lejkom jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Interessanti xi ħaġa li ħanaraw f'din is-sensiela x'għandna ħafna xi ngħidu fiha din is-sensiela. Imma xi ħaġa interessanti il-Mulej qed jgħid isma' erġu lura. Jekk intom tiġu lura jiena nerġa' nersaq lejkom. U ma ninsewx illi il-poplu tal-Alla qatt ma rid jerġa' lura li ħdem iġib xi skuża biex jaqpa' jgħix kif jogħġob lilu, jaqpa' jgħix kif jaħseb u li hu l-aħjar għalih. Sa frattant kellu anke jiġi Jaxua biex jagħmel dak li jagħmel għalina biex seta' jsalvana, ma fl-istess ħin sabiex jallimna, sabiex jurina kif għandna nimxu wara l-liġi tal-Alla, kif għandna ngħixu l-liġi tal-Alla bħalma qal Jaxua stess il-kelma tiegħi mhijiex tqila biex iżomma. U għalhekk aħna nemmnu illi il-liġi li fit-Testament l-Antik għadha tot anke għallum. Għaliex għax qed naraw Alla ma jitbiddilx. Huwa l-poplu li dejjem jersaq il-bot lura minnu u Alla qed jgħidlu isma' ejja lejja u jiena nersaq lejkom. U qed naraw li meta jitkellem fuq il-ġudizzju li ser jaqa' fuq id-dinja, Alla dejjem isejjaħ il-poplu tiegħu biex idur minn triqatu l-ħażina ħalli ma jipparteċipax, ma jkunx parti, ma jaqax taħt dawk il-kastigi li Alla ser jibgħat fuq id-dinja. U x'qiegħed jitlob Alla il-missil mingħand il-poplu tiegħu allura. U diġà rajnija qed jgħidilna biex induru lejh. Alla qed jgħidilna biex nerġgħu nduru u nibdew nobdu l-liġi tiegħu. U għal dawk li forsi qed jaħsbu li aħna nikkwataw biss it-Testament l-Antik, skrittura importanti ħafna li ma nistgħux ma nsemmuhiex, insibuha fil-ktieb tal-Lut, ktieb tal-Lut, kapitlu 13 f'vers 8 fejn jaqra hekk ara. Jaxua il-Messija, l-istess il-bieraħ, illum u għallejjem. Issa inti forsi fil-Bibja tiegħek għandek il-kelma Ġesu Kristu flok Jaxua il-Messija. Hija l-istess ħaġa. Jaxua huwa isem is-Salvatur tagħna illi bil-Malti xi ħadd iddeċida li jsejjaħlu Ġesu, aħna ta' Malta Messjanika nażlu illi l-liben tal-Alla nsejħulu bismu. Naħseb li aħna mu qed nagħmlu xejn ħażin billi l-liben tal-Alla nsejħulu biss bl-isem li Alla stess tagħ, Jaxua. U min-naħa l-oħra, il-kelma l-oħra Kristu, għal dawk li għandhom Ġesu Kristu, il-kelma Kristu, il-kelma Messija hija l-istess. Il-kelma Kristu hija il-kelma Messija bil-Grek, Kristos, il-midluk tal-Mulej, u Messija ġejja mill-Ebrajk mill-kelma Mashiach. Hija l-istess ħaġa, waħda hija bil-Ludi u l-oħra hija bil-Grek. Imma qed naraw li Jaxua il-Messija, l-kelma tal-Alla magħmul bniedem il-bieraħ, illum u għaldejjem l-istess, ma jinbidilx. Qed nerġgħu naraw stqarrija din id-darba fit-Testament il-ġdid f'wieħed mill-aktar kotba riċenti fil-Testament il-ġdid. Fil-fatt fit-Testament il-ġdid hija l-aħħar itra li nsibu li Pawlu kiteb lill-poplu Ludi. U allura qed naraw illi l-istess Alla tat-Testament l-Antik huwa l-istess Alla tat-Testament il-ġdid. Mela Alla ma jitbiddilx, il-kelma tiegħu huwa Messija
hija l-istess il-bieraħ illum u għal-dejjem. U għalhekk aħna ngħidu isma' dak li hemm miktub fit-Testament l-Antik għadu jgħod anke għallum. U dana iwassalna għall-istudju li għandna illum. Fejn bħalma qedtilkom meta naqraw il-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24 insibu dik il-famuża frażi fejn Jaxua l-apostlu l-disċipoli għallhom araw li ma titqarqux. Hemm ħafna verżjonijiet bl-Ingliż, anke bil-Malti tista' tkun il-verżjoni differenti fil-Bibli li għandna bil-Malti. Hemm pereżempju verżjoni partikolari li tgħid iftħu għajnejkom u titħawdu xejn. Jiena nħobb nirreferi ħafna għal Complete Jewish Bible li hija Bibja bl-Ingliż imma li hija ħafna lejali lejn l-oriġinali u fil-fatt dan il-vers jaqrek araw li ħadd ma jitħaq bikom. U din is-sensiela ser naraw skritturi fejn ser nistudjaw dan il-vers minn dawn l-iskritturi illi għandna lesti għalikom. U għaliex huwa importanti ħbib tiegħi li noqogħdu attenti li ħadd ma jqarraq bina. Għaliex huwa importanti li noqogħdu attenti illi ħadd ma jitħaq bina, ħadd ma jqarraq bina, li ma nibilawx dak kollu li nsimgħu. Illa għaliex għax il-mexxej spiritwali tiegħi għalek ma lejnek nemmen. Le, il-kelma Alla qiegħda hawnhekk għal kulħadd u huwa żball jekk inti m'intix tiftaħ il-kelma Alla u tistudja u tifhem dak li hemm miktub permezz tal-Ispiritu Santu. Illa għaliex huwa stess għalilna li meta jiġi u l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-verità se jmexxina fil-verità, se jmexxina fil-kelma Alla. U tinsawx meta Jexua kien qed jgħid dan id-diskors, it-Testament il-ġdid kien għadu mhux miktub. Il-verità li għalija kien qed jirreferi għax huwa hija dak li hemm miktub fit-Torah. Allura, fi ftit kliem Jexua kien qed jgħid meta jiġi hu l-Ispiritu tal-verità se jmexxikom fil-verità li hija t-Torah, l-istruzzjonijiet tagħha. Għaliex huwa importanti li ma nħallu il-ħadd jitħaq bina. Il għaliex naħseb intom kollha tafu l-istorja ta' Giuseppe li kien mibjuħ minn ħutu, tiftakru il-ħolma li kellu Giuseppe fejn ra 7 baqriet li kienu mlaħmin, kienu mimlija ħafna, imma mbagħad waraha ra 7 baqriet li kienu nixfin għowda, kienu bilġuħ ħafna. U t-tifsira ta' din il-ħolma Giuseppe kienet illi ġejjin 7 snin ta' ġid, imma mbagħad kienu ġejjin 7 snin ta' aqs. U allura għalfejn noqogħdu attenti. Ejja ħanaraw qed jgħid il-mulej f'wieħed mill-profeti tiegħu. Marru miegħi fil-ktieb ta' Amos kapitlu 8. Amos li qatt jiena kemm domt nattenti Knisja Evanġelika qatt ma smajt talim wieħed fuq dan il-profeta. Alla dan il-profeta m'għandux xi jgħid, jiġifieri Alla ma sax biex ikellimna. Araw xi jgħid kapitlu 8 vers 11, ara jiġu jiem jgħid Sid il-Mulej li nibgħat ġuħ fl-art, mhux ġuħ ta' ħobs u mhux qaċċ ta' ilma, iżda ta' smigħ il-kelma tal-Mulej. Mela qed jgħidilna hawnhekk anke il-profeta Alla permezz tal-profeta Amos illi ġej żmien ta' ġuħ u ta' qaċċ. Il-poplu ħajkunu jridu jisimgħu l-kelma tal-Alla. U ejja noqogħdu attenti għax illum għandna l-opportunità anke din qiegħda miktuba fil-ktieb ta' Daniel illi fl-aħħar żminijiet it-talim kien ser jikber. Għaliex it-talim qed jikber illum għax hemm il-mezzi tat-teknoloġija. Għalhekk qed ngħidilkom studjaw, morru fuq l-internet, iftħu enċiklopediji fuq l-internet. Iftħu daw il-websites, studjawhom ħalli ħadd ma jitħaq bikom. Illa li ser jiġi żmien meta l-kelma Alla ma nkunux nistgħu nisimgħuha. Illa għaliex għax se jkun hawn min iwaqqaf il-mexxejja spiritwali jew għalliema
tal-kelma tal-Alla, milli x'għandu l-kelma tal-Alla. U se jkun hawn ġuħ kbir, se jkun hawn waġġ kbir. Ejja, tinqabadx f'dak il-ġuħ, tinqabadx f'dak il-għaġġ. Studja issa, ħalli ma tgħidx dak iż-żmien inti jkollok biżżejjed tagħlim illi ħadd ma jqarraq bik. Imma mhux biss għal dak iż-żmien, anke llum. Jekk aħna nistudjaw, jekk aħna verament naraw il-kelma tal-Alla x'qed tgħidilna, ħadd ma jitħaq bina, ħadd ma jqarraq bina, ħadd ma jiġi xi profezija banali u n-nista quddiemu jemnu daw il-profeziji banali. Jiena nerġa' ngħid fi żmien li għamilt nattendi Knisja Evanġelika smajt ħafna profeziji banali. Imma peress li jiena kont dejjem nistudja il-kelma tal-Alla, dejjem kelli qaċċ biex nara l-verità x'inhi, qatt ma wqajt fin-nażba illi nemmen daw il-profeziji li kienu ħerġin u illum nista' nassigurakom li l-profeziji kienu folots. U għall-stant anki min kun qed jagħmel profezija falsa huwa profeta fals. U Alla wkoll fil-liġi tiegħu jgħidilna x'għandu jiġrilu profeta fals. Ejja ħankomplu. Ser nitkellmu fuq skrittura famuża li bħal ħafna skritturi oħra ħafna għalliema u rajja folots fil-Knisja Moderna llum jużaw sabiex jaqalqu bil-naċ li għandhom qudiemhom, jikkwotaw versi jew tnejn u ma jikkwotawx x'qed jgħid qabel, allura daw iż-żewġ tifrus għal xi qed jirreferu, jew inkella x'qed jgħid wara biex naraw x'inhi l-konsegwenza ta' daw iż-żewġ tifrus. Imma ejja ħanaraw xi jgħid Alla fuq daw in-nies l-ewwel. Jella għaliex għax meta Alla qed jgħidilna ara li ma titqarqux, qed jitkellem fuq daw ir-rajja spiritwali ta' ara li ma tiġux imqarqa, ara li daw ir-rajja spiritwali ma jitqux bikom, ara li daw ir-rajja spiritwali ma jbellawkomx l-imbarazz raħmerijiet u intom temnuhom. Araw xejn Alla. Il-ktib ta' Ġeremija, profeta Ġeremija, kapitlu 23 u ħanaqraw 4 tifrus kollox minn vers 19 sa vers 22. Araw ir-rifnu tal-mulej, xer għadbu bħal tempesta qawwija li se tfaqqa fuq ras il-ħżiena, għax is-saħna tal-mulej ma terġax lura qabel ma tkun għamlet u temmet ħsieb moħħu. Fl-aħħar jiem tifhmuh sewwa. Ma battomx jien dawn il-profeti? Vers 21 ħbib tiegħi. Ma battomx jien dawn il-profeti? Għalkemm huma marru jiġru, ma kellimtomx, għalkemm huma marru jħabbru. Kieku għadu fil-kunsill tiegħi, kienu jsemmu kelmti lill-poplu tiegħi u jreġġawhom lura minn traqathom u mill-ħażen ta' għamilhom. Meta qed jitkellem fuq il-profeti Alla, qed jitkellem fuq nies li jużaw il-kelma tal-Alla biex iġibu l-poplu tal-Alla lura jimxu fi traqatu. L-iżbal fil-Knisja Moderna llum huwa li ħafna profeti iridu jipprofetizzaw u tisma' ħafna nies għax Alla qalli jiena ma ninsaqat l-aħħar profeta illi smajt ġo Knisja Evanġelika bil-qiegħda fuq siġġu u serbul ta' nies kju ta' nies jistennew wieħed wara l-ieħor biex jaraw il-mulej x'qed jgħidilhom. U Alla jbierek Alla jista' kollox dan il-profeta għal kull bniedem li kellu quddiemu kien hemm il-mara minn darba l-ewwel maru u mbagħad ħamijaw il-mara ma tmurx titlef xi profezija wkoll. U Alla jbierek għal kull persuna li kellu quddiemu il-mulej ta' kelma il dan hekk imsejjaħ profeta. Imma l-istorja li naf jiena turini kemm verament dan il-bniedem huwa profeta xejn. U qed jgħidilna Alla isma' dawn mhux jimbattom alla volja ġew jiġru biex jgħidulkom il-profeziji tagħhom. Isma' mhux jinkellimtom alla volja qed iħabbru l-affarijiet. Naf profeta ieħor illi ħabbar illi ġie mowġa kbira fuq dan il-pajjiż tagħna fuq Malta
mowġa li kienet ikbar mill-Knisja tar-Rabat, jiġifieri literalment ir-Rabat huwa l-iktar postoli f'Malta. Allora din il-mowġa kienet kbira li kienet ser tiksi dina il-gżira u l-parir ta' dan il-profeta kien biex jekk għandna shelter ninżlu fih. Issa jduli intom jekk tinżel ġo shelter u tiġi mowġa li tarraq il-pajjiż kif tista' ssalva minn ġodda x-shelter. Fl-opinjoni tiegħi naħseb mhux tiegħi biss m'hemmx għalfejn imur nistudja teoloġija l-università biex nifhimha din li jekk inti tinqabad ġo shelter taħt mowġa bħal dik inti u dawk kollha li ħajkunu miegħek ser jerqu. Ma qed jgħidilna Alla, qed jgħidilna nisma' dawn mhux jinbattom. Għal xejn ġew jiġru biex iħabbrulkom, mhux jinkellimtom, għal xejn dak li qed jgħidulkom. Li kieku isma'wa x'qed jgħid il-mulej, li kieku dawn in-nies semgħu kelmti kienu jreġġu il-poplu lura minn triqatu u mill-ħażen ta' għamilu. Kienu jġelu n-nies iduru mill-ħażen tagħhom jerġgħu jimxu f'dik it-triq fejn fiha hemm l-istruzzjonijiet tagħha, hemm il-preċetti tagħha, hemm il-kmandamenti tagħha, hemm it-Torah tagħha u kienu jħeġġuhom jgħinuhom biex jimxu fiha. Dak huwa xogħol il-profeta. Mela li joqgħod jgħidilna fuq x'ħolom u x'viżjoni kellu. Imma diġà tkellimna u rajna f'Malakija kapitlu 3 x'irridu nagħmlu biex induru lura lejn Alla. Il-messaġġ huwa sempliċi ħbib tiegħi ta' Alla qed jgħid nisma' duru lejja u jiena nersaq lejkom. Mela allura qed jgħidilna isma' intom dortu l-bogħod mill-istruzzjonijiet tiegħi, intom ma tkomx iżommu l-festi tiegħi, intom għadkom qed tiklu l-laħam maħmux li jiena ma sejjaħtlux ikel. Intom għadkom intomx qed iżommu l-jum qaddis tas-Sibt. Duru lejja. Ibdew għamlu dal-affarijiet skont l-istruzzjonijiet tiegħi. U jien nersaq lejkom. Għandna ħafna skritturi ħbib tiegħi x'insemmu bħalma għidtilkom anke fis-sensiela l-oħra meta tkellimt fuq din is-sensiela li qed nibdew bħalissa għidtilkom isma' dan il-programm mhuwiex se jiġi aċċettat mill-Kristjani. Dan il-programm huwa għall-Kristjani, imma l-Kristjani mhux se jaċċettawh. U m'għandix dubju naqta' rasi li bħalissa diġà min waqqaf dan il-video għax ma jiflaħx jisma' l-verità. Ma jridux jisimgħu, ħafna ma jridux jisimgħu l-verità. Għalhekk Alla qed jgħidilna teqbgħux fit-triq il-ħażina. Duru. Ejjew ibdew imxu wara l-verità. Ibdew imxu wara l-istruzzjonijiet tiegħi huwa daqshekk tqila biex għandek set ta' liġijiet u timxi magħhom. Tħallux minn aqarraq bikom ħbib tiegħi, għax min irid iwaqqa' dal-argumenti jibda jivvintalkom affarijiet li hemm fil-liġi illi llum ma nistgħux nagħmluhom, jekk ma nistgħux nagħmluhom, ma nistgħux nagħmluhom. Imma dak li nistgħu nagħmlu, irridu nagħmluh. Jekk Alla qed jgħid ftakar biex iżomm il-jum qaddis tas-Sibt. Inti kif ma tridx iżomm il-jum tas-Sibt qaddis? Qed jgħidlek Alla ftakar tinsix huwa l-uniku kmandament li fih Alla qegħdin nisma' ftakru. Tinsewx. Il-jum tas-Sibt huwa qaddis, żommu qaddis. Imma ħafna jibqgħu jgħidu le ma rridx. U dan huwa dak li qed jgħidilna Alla, duru lejja u jien nersaq lejkom, għadna kif rajnija di f'Malakija. Kapitlu 3 versi 6 u 7. Nafu ħbib tiegħi li bħalissa dejjem minn żmien ta' inċertezza kbira. Minn ġurnata l-oħra ma nafux ser jiġri, kulħadd għaddej min tara fit-toroq bil-maskri ma' wiċċu, min jafalla xi jitħaq xi sitwazzjoni li aħna ġibna fuqha mhux tal-li ġibna fuqna, tal-li għas irridu li dis-sitwazzjoni titla' għaliex qed ngħidlek għax kieku irridu verament id-dinja tfiq mill-pandemija tal-COVID-19. Kieku d-dinja ddur lejn Alla, iddur biex timxi fit-traqatu, ħalli Alla jkun jista' jersaq lejna u jfejqilna ardna. U fil-fatt jiena naf
ħafna kredenti illi jitolbu l-Alla biex ifejjaq dell-art. Ħa nitkellmu fuq il-gżira tagħna. Għalkemm mad-dinja kollha hemm kredenti li jitolbu l-Alla biex ifejqilhom arthom għaldaqstant il-kredenti mad-dinja kollha qed jitolbu l-Alla biex Alla ifejjaq id-dinja kollha. U hemm ħafna minnhom daw u jemmnu verament sinċerament jemmnu illi Alla jista' jagħmilha. U jiena m'għandix dubju li Alla jista' jagħmel hekk. Issa għaliex mhux jagħmel hekk dik hija xi ħaġa oħra. Imma mbagħad niġu allura għat-tieni grupp ta' nies. It-tieni grupp ta' nies illi qed jitolbu l-Alla ifejqilna artna imma fl-istess ħin huma dubjużi. U qed jgħidu aħna nitolbu tant għaliex Alla mhux ifejjaq dil-art. U ma nistgħux jgħid ġagbu illi l-bniedem illi jiddubita huwa bħal dik il-mowġa ġejja u sejra tħabbat mal-blat illi fl-aħħar tinkiser. U mbagħad għandna t-tielet grupp ta' nies dawk illi ma jemmnux f'Alla. Għaldaqstant dan il-messaġġ mhuwiex għal dawk in-nies għax la ma jemmnux f'Alla ma jemmnux f'Alla. Imma nħeġġek jekk inti kombinazzjoni qed tisma' dal-programm u ma temminx f'Alla, jaqpa' segwi u wara Alla u x'qiegħed ikellmek permezz tal-kelma tiegħu li ħa nirreferu għaliha ħafna drabi f'din is-sensiela. Ejja ħalli nitkellmu fuq l-iskrittura illi se nibbażaw l-istudju tagħna fuq f'din is-sensiela. Hija skrittura interessanti ħafna jafuha, ma jafux x'qed jintqal qabel, ma jafux qed jintqal wara. L-iskrittura hija din. Il-tieni ktieb tal-Kronaki, kapitlu 7, vers 14. Li għajtek. U l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi, jumilja ruħu u jitlob u jfittex l-wiċċi u jerġa' lura mit-triq il-ħażina, jien nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubietom u nfejqilhom arthom. Qed jgħid ħafna affarijiet hawnhekk permezz ta' dawn iż-żewġ tibrus Alla l-missier. Qed jgħidilna li jekk il-poplu tiegħi mela allura Alla qed ikellem il dawk li jemmnu fih, dawk li jsejħu wliedu. Qed ikellem lill-poplu l-assembleja ta' Iżrael, għaliex ngħid l-assembleja, għax m'aħniex qed nitkellmu fuq Iżrael l-art ta' Iżrael fil-fiżikal imma qed nitkellmu fl-ispiritualità, spiritualment, il-poplu tiegħu mad-dinja kollha. Il-dawk qed ikellem Alla l-missier. Il-dawk li jissejħu bismi. Jekk inti ssejjaħ lilek innifsek Kristjan, mela inti tissejjaħ b'isem Alla. Issa kif qed jarak Alla dik hija xi ħaġa oħra, għax ma jfissirx għax inti tgħid li inti Kristjan, Alla qed jarak Kristjan. Il-daw in-nisek qed jgħidilhom intom li tissejħu bismi. U miljaw ruħkom. Itolbu, ibdew itolbu, ma intom tistemnu fija tissejħu f'ismi u ma titolbux. Ibdew itolbu. Ibdew fitxu il-wiċċi. Ma intom li tissejħu bismi, intom li tissejħu Kristjani ma tfittxux il-wiċċi. Erġgħu lura mit-triq il-ħażina tagħkom lill-poplu tiegħu qed jgħidha. Lill-Kristjani qed jgħidulhom erġgħu lura mit-triq il-ħażina tagħkom. Araw kemm hu qawwi dan il-messaġġ li għandna f'din is-sensiela ħbib tiegħi. Issa il-verżjoni li qed nuża f'dan it-tagħlim hija l-verżjoni dwar aħna ta' Slalem, dik il-famuża Bibja ta' Slalem. Illi ngħidilkom id-dritt nħoss bl-onestà kollha mhijiex translation fidila għall-oriġinali. Ħa naraw x'tajt għall-inqas il-Bibja Protestanta li ħafna jużaw ukoll. Il-Bibja Protestanta hija iktar accurate, hija iktar qrib il-kitba oriġinali. Għaliex għax f'waqt li ta' Slalem tajt u l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi, il-Bibja Protestanta dik li tuża l-Knisja Evanġelika Pentekostali Karizmatika tajt hekk. Jekk il-poplu tiegħi, mhux u il-poplu tiegħi, mhux and imma if. Għaliex huwa importanti dan? Għaliex
meta aħna nbidlu kelma mill-kelma tal-Alla, jaqa' l-argument kollu ta' Alla x'qiegħed jgħid. Alla ma qalx u l-poplu tiegħi and my people. Alla qal jekk, u l-kelma jekk hija kbira ħafna. Jekk il-poplu tiegħi jitlobni, jekk il-poplu tiegħi jfittex wiċċi, jekk il-poplu tiegħi jumilja ruħu. U għalhekk qed ngħidilkom, tħallu il-ħadd jitħaq bikom, tħallu il-ħadd taqarraq bikom. Meta tistudjaw, mhux għandkom il-Bibja waħda bil-Malti qrajt lilha u daqshekk, ara verżjonijiet differenti. Idħol fuq l-internet, ara dak il-klim xi jfisser anke bl-Ebrajk, bil-Ludi. Għaliex ħafna kliem fil-lingwa Ebrajka, l-lingwa Ebrajk hija lingwa rikka ħafna, hija fil-fatt il-lingwa li Alla għażel li jitkellem biha daqskemm rikka. U meta naqilbuha mill-Ebrajk naqilbuha għal-Latin, mill-Latin naqilbuha għall-Ingliż, mill-Ingliż naqilbuha għall-Malti, nitilfu ħafna minn dak li Alla qed jgħid. Dan huwa argument minnhom. U l-poplu tiegħi jew nkella jekk il-poplu tiegħi. U dana il-vers interessanti ħafna għaliex minnu joħorġu 4 punti biex jistudjaw dawn iż-żewġ tifrus. Fil-fatt il-punti huma daw jekk il-poplu tiegħi jagħmel dawn l-affarijiet jiena nisma', jiena naħfer u jiena nfejja. Dawn huma l-4 punti illi dejjem nisimgħu it-talim fuqhom. U għandhom raġun, dawn huma 4 punti illi nsibu f'dan il-frus. Imma mhux biss. Hemm kelma oħra illi qed tiġi maqbuża u fil-fatt hemm kif it-translations bil-Malti din il-kelma ma nsibux, din il-kelma ma teżistix. Għalhekk irridu noqogħdu attenti li ħadd ma jitħaq bina. Ħanitkellmu ftafu għal din il-kelma, ma ejja ħankomplu bl-argument tagħna bħalissa. Għaliex qed nagħmel dan il-punt, għaliex qed nagħmel din enfasi li hemm kelma nieqsa fit-translation bil-Malti. Għaliex bħalma dejjem jiġri, mela diġà qed indawru l-iskrittura biex toġob lilna, biex toġob il-popolin. Apparti li qed nagħmlu hekk, issa wkoll għandna kelma nieqsa u bħalma dejjem jiġri dik il-kelma nieqsa tkun l-iktar kelma importanti f'dak l-argument li jkun qed isir. F'dawk iż-żewġ tifrus fil-kastana. Ejja ħalli naraw minn fejn tibda l-istorja li nsibu fit-Tieni Kroniki. Għadna kif qrajna t-Tieni Kroniki, kapitlu 7 vers 14, ma l-istorja ma tibdix minn hemm. L-istorja tibda minn ħafna qabel. U għalhekk qedtilkom mibtej meta tistudjaw mhux ġiex tifrus, kapitli sħaħ tibda minn qabel. Alla u hekk qed ikellem il xi ħadd, mela il-min qed ikellem. Għaliex kellmu? X'ġara biex Alla ġie jkellem il dan ix-xi ħadd? Ejja naraw. Fil-fatt, fil-Tieni Ktieb tal-Kroniki kapitlu 7 vers 14 qed naraw illa Alla jirrispondi għal talba li Salamun għamel. Mela għandna lir-re bin David Salamun illi talab talba u Alla qed jirrispondih għal dik it-talba li Salamun għamel. Ejja naraw x'talab u x'qallu Alla lil Salamun. U allura issa ħaneqgħu fit-Tieni Ktieb tal-Kroniki imma ara minn fejn iridu nibdew l-istorja ħbib tiegħi. Ejja ħammorru fl-ewwel kapitlu. Mela qabel naslu għal kapitlu 7 għandna 6 kapitli oħra x'naqraw biex nifhmu x'qed jgħid Alla f'kapitlu 7. Fit-Tieni Ktieb tal-Kroniki kapitlu 1 u ħnaqraw 3 tifrus, vers 10, vers 11 u vers 12. Araw Salamun x'qed jgħid lil Alla. Għatini mela issa erf u den
ħalli naraf noħroġ u nidħol f'ras dan il-poplu għax min jista' jaħkem dan il-poplu tiegħek hekk kbir. U Alla wieġeb lil Salamun billi dan huwa għal qalbek u ma tlabx għana, ġid u glorja, ma tlabx il-ħajja tal-edewa tiegħek u lanqas u mort twil, imma tlab talik erf u den biex tkun tista' tigverna l-poplu tiegħi li fuqu jien għamiltek sultan, l-erf u d-den huma mogħtija lilek. U natik ukoll għana, ġid u glorja li qatt bħalhom ma kellhom islatin ta' qablek u lanqas ta' warajk qatt ma kellhom. Interessanti, mela qed naraw il-Salamun talab lil Alla biex jiteħ u d-den imexxi l-poplu tiegħu. Tinsewx ġena kien poplu kbir, poplu ta' miljuni, Salamun kien ir-re tiegħu u min jaf kemm kien jisma' argumenti u kull ħaġġejjantu biex jaqta' l-argumenti li jkun hemm bejn in-nies, bejn it-tribujiet, bejn il-poplu, bejn il-familji. U Salamun talab l-erf biex ikun jista' jiġġudika tajjeb. X'inhi d-differenza bejn it-talba ta' Salamun u t-talba li nsibu llum fil-knejjes evanġeliċi moderni? Fil-knejjes evanġeliċi moderni llum it-talba hija biex Alla itina l-għana, itina l-ġid u itina l-glorja. Araw x'dejjem hekk tisimgħu f'daw il-knejjes, araw x'veru dan huwa messaġġ li Alla jridek sinjur, Alla ma jridekx fqir. Jiena jiddispjaċini ngħid jiena li kull sena mmur l-Afrika biex nagħllem hemmhekk fi knejjes, nara nies iħobbu lil Alla, nara nies li verament qalbhom hija lejn Alla l-Missier, imma huma nies li huma mejtin bil-ġuħ, għandhom il-faqar. Għandhom il-faqar. Allura daw in-nies mhumiex imberkin għax m'għandhomx għana, ġid u glorja. Għax m'għandhomx biex jagħtu lira, euro lil Alla l-Missier. Għaliex qed ngħid hekk, għax ħafna jgħalmu li isma' agħti euro Alla jtik 100. Allura dan nies għalhekk għandhom il-faqar għax m'għandhomx minn fejn jagħtu lil Alla l-Missier. Imma ejja ħankomplu. X'inhuma l-erf u d-den illi Salamun talab? Għal xiex kien qed jirreferi meta Salamun talab li jkollu erf u den biex jaraf imexxi il-poplu tiegħu. U qed naraw minn dak li risponda Alla kienet it-talba perfetta. U għax talab xi ħaġa li toġob il-Alla illa li id-den u l-erf u xi ħaġa li Alla jrid li jkollna. Morru qraw Proverbju kapitlu 20. Forsi fil-programm ta' wara da nidħlu fih nsemmuhomkom. Imma anki kapitlu mhux Proverbi 20 imma Proverbi 4. Morru wara Proverbi 4 u waraw x'qed jgħid fuq l-erf u d-den. Insibuhomkom dal-iskritturi u naqrawhomkom ħalli taraw. Illi Alla jrid li l-poplu tiegħu jkollu l-erf u jkollu id-den. Issa jkollu l-erf u jkollu d-den ma jfissirx li tkun xi xjenzat kbir ma jfissirx li tkun xi mathematician ta' fama kbira, ma jfissirx erf u den, ma jfissirx li inti għandek l-erf tad-dinja Tajjeb li nedukaw ruħna, tajjeb li nistudjaw, tajjeb li nafu nikbu naqraw u nistudjaw u nfittxu. Imma Alla ma kienx qed jitkellem fuq dak l-erf u d-den tad-dinja, Alla kien qed jitkellem fuq l-erf u d-den tiegħu. Alla jrid li aħna jkollna l-erf u d-den tal-kelma tiegħu. U dan u dak li talab Salamun. Tieni permezz tal-kelma tiegħek mulej li naraf li jkolli d-den inmexxi dan il-poplu. U għax talab Salamun dak li verament Alla jixtieq minna, Alla mhux tal-li taħ dak, tal-li taħ ħafna affarijiet oħra, taħ l-għana, taħ il-ġid u taħ il-glorja. Allum ser nifqu għaw f'dana il-programm l-ewwel wieħed f'din is-sensiela
Bħalma dejjem ngħidilkom ħabib tiegħi, qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub f'isem il-kumplament ta' sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.